L-ispiza fuq safar li fihom kien involut il-Prim Ministru Lawrence Gonzi zdiedet minn 140,000 euro fl-2008 għal 230,000 euro fl-2011, żieda ta' 90,000 euro fuq medda ta' 3 snin. Fl-2008 fit-13 safra l-Prim Ministru żar ir-Repubblika Ċeka, il-Belġju, iċ-Ċina, Franza, il-Kanada, l-Istati Uniti, il-Ġermanja, l-Italja, ir-Rumanija u l-Iżvizzera. Safra partikolari lejn ir-Repubblika Ċeka u l-Belġju illi matul l-Prim Ministru kien akkumpanjat minn 4 persuni mill-uffiċċju tiegħu swiet 40,700 euro. Fl-2011 fi 17 safra l-Prim Ministru żar il-Libja, il-Belġju, il-Finlandja, ir-Renju Unit, il-Polonja, Franza, l-Istati Uniti u d-Danimarka. Fl-2011 l-ikbar spiża fuq safra waħda laħqet l-34,600 euro, safra li d-destinazzjoni tagħha kienet il-Finlandja. Iż-żieda ta' 65% fl-ispiża fuq is-safar tal-Prim Ministru tistgħu ma' tnaqqis qawwi ħafna impost mill-Gvern mill-bidu ta' din is-sena fin-nefqa tiegħu fl-edukazzjoni, fis-saħħa u fin-nefqa soċjali fost oħrajn.